Parti mir-responsabilità ta' dak li ġara fil-pajjiż f'dawn l-aħħar 3 snin huwa nuqqas ta' azzjoni mill-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar. Akkuża serja mill-avukat Edward De Bono waqt il-programm NetLive li matulu kienet diskussa tmexxija ta' Lawrence Cutajar, il-ħames kummissarju tal-Pulizija fl-aħħar 7 snin ta' Gvern Laburista. Mill-Panama Papers il-qudiem sal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, parti mir-responsabbiltà morali, politika u jiena ngħid legali hija tal-Kummissarju tal-Pulizija. Kieku l-Kummissarju investiga l-Panama Papers, kieku il-Kasko u Konrad Mizzi illum qegħdin fi proċess ġudizzjarju, Caruana Galizia ma kienx tinqatel. Kien il-Prim Ministru Robert Abela li f'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa ħabbar li r-riżenja ta' Lawrence Cutajar ġiet aċċettata u l-deputat kummissarju Carmelo Magri se jkun qed jassumi l-kariga ta' aġent kummissarju. Iżda Edward De Bono sostna li jibda jemmel li jkun hemm bidla vera meta jkun hemm numru ta' investigazzjonijiet mingħajr aktar dewmien. Il-Kummissarju tal-Pulizija jibda jinvestiga il-Kasko, Joseph Muscat, Neville Gaffa, Carl Cini, Brian Tonna, meta dawn il-5 min nies artefiċi ta' dak il-ħażen kollu li ġabu l-pajjiżna fih, hemmhekk nibda nemmen illi il-Prim Ministru Abela verament irid jagħmel tibdil f'pajjiżna. Minnaħa tagħha l-eks editur maniġerjali ta' The Malta Independent Rachel Attard irrimarkat kif il-Kummissarju tal-Pulizija kien għal kollox assenti fil-ġranet wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. F'pajjiżi Ewropej reatt ta' din is-serjetà kien iwassal għal aġġornamenti kontinwi mill-ogħla tmexxija tal-Pulizija. Fakret kif minflok kellhom ikunu l-oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili biex il-pubbliku isir jaf xi riżulta bħalma ġara fil-inkjesta E-Grant. Dar rapport il-kap tal-oppożizzjoni ma baqax jinsisti li għandu joħroġ, kullum ma nafux ċerta affarijiet fuq dak li sar E-Grant. U joħroġ il-ħaġeb ftit minuti wara li joħroġ il-pubblikazzjoni ta' E-Grant, joħroġ l-eks kummissarju tal-Pulizija jgħidilna li ta' qed ninvestiga. Ma fejn huma r-riżultati li qed tinvestiga. Rachel Attard qalt li tixtieq tara żewġ kwalitajiet fil-kummissarju ġdid. L-ewwel nett li ma jħares lejn wiċċ ħadd u t-tieni li jkun imħarreġ bil-ħiliet meħtieġa biex irażżan ċerta kriminalità sofistikata ta' dawn iż-żminijiet. Jiena l-iktar ħaġa li verament nixtieq li nara u min ħajkun huma żewġ affarijiet li sissa f'daw is-snin dejjem rajnija li l-Kummissarju tal-Pulizija ma jara l-ebda wuċuħ laq mill-Prim Ministru l-isfel, mill-President l-isfel, kulħadd l-istess, ġifri ma nistawx iktar naraw, nibqgħu nisimgħuha di. U l-oħra hija li l-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija ikollu it-training neċessarju tad-dinja tal-lum.